Għal ħafna mis-seklu 20 iż-żewġ kanuni mal-Berġa ta' Kastilja kienu tal-bronz. Iżda kif spjegalna l-kap tal-Operat ta' Heritage Malta Kenneth Gambin kienet qed tissirilhom ħafna ħsara minħabba diversi fatturi u għalhekk kellhom jinbidlu. Matul is-snin kien qed isirhom ħafna ħsara. Kemm mill-ambjent, mill-atmosfera, kif ukoll iktar minn hekk min-nies. Kull min għandu ċertu żmien bħali naħseb kulħadd għandu ritratt id-dar bħala tifel jew tifla rikef fuq il-kanuni. Kull wieħed minn dawk ir-ritratti ħalla l-marka tiegħu fuq il-kanuni u għamel ħsara. Għalhekk fl-2007 Heritage Malta għamlet operazzjoni kbira ma' Malta Għawdex fejn ġabret daw il-kanuni tal-bronz kollha. F'dan il-każ f'Kastilja minflokhom poġġejna kanuni tal-ħadid. Is-Sur Gambin spjega li l-kanuni li kienu tqedu fl-2007 u li għadhom hemm sal-lum huma kanuni oriġinali ta' żmien il-Kavallieri, f'dan il-każ tas-seklu 18. Il-karrijiet li fuqhom qegħdin dawn il-kanuni wkoll huma tas-seklu 18 bidu tas-seklu 19 b'manifattura Ingliża. Għalli issa li għaddew 18-il sena wasal iż-żmien għal manutenzjoni kemm tal-kanuni u wkoll tal-karrijiet li qegħdin fuqhom. Staqsejna lil Kenneth Gambin x'tip ta' restawr se jsir u kemm hu mbassar li jdum dan ir-restawr. Ir-restawr fuq il-kanuni huwa pjuttost intervent superfiċjali ta' tindif u forsi nerġgħu nduru l-passati taż-żeba li għandhom il-kanuni. Mhu previst xejn iktar minn hekk. Il-carriages però għandhom bżonn intervent iktar minn hekk għax żviluppaw ħsarat strutturali fl-injam u allura hemm intervent daqsxejn iktar estensiv li mistenni jdum ftit xhur. Il-ħamis li ġej filgħodu Heritage Malta se tieħossib li tneħħi dawn il-kanuni minn quddiem Kastilja u jaqbdu triqithom lejn il-laboratorju tar-restawr ta' Heritage Malta f'Bigi biex kif jitlesta l-proċess kollu ta' restawr jerġgħu jitqedu f'posthom quddiem il-Berġa ta' Kastilja.